So, mit Ja haben gestimmt 386 Abgeordnete. Mit Nein haben gestimmt The Commission welcomes the result, and it is now for the Council, in common accord with the President of the European Commission, to take next steps. I know that there is a big agenda ahead, and once procedure is completed, Mr. Borg would start immediately, as he promised in the hearing. Thank you very much, Mr. President. Naf li kontu tissegwu mill-qrib ukoll dan il-vot, l-ewwel reazzjoni tiegħek wara li issa Tonio Borg ġie approvat fil-Kummissjoni. Naħseb mument ta' sodisfazzjoni lina l-kollu għal Malta. Ir-riżultat ta' Tonio huwa riżultat li jagħti mertu u ġieħ lilu, dinjità lilu, li juriet li b'dak li qal fil-preżentazzjoni tiegħu meta kellu il-preżentazzjoni quddiem il-Kumitat u rnexxielu jipperswadi lil kulħadd li jkun kummissarju denju li jirrappreżenta l-pajjiżu, però denju wkoll li jerfa' r-responsabbiltà ta' kariga li hija importanti ħafna. Naħseb hu mument ta' sodisfazzjon u rrid nirringrazzja lil kulħadd l-ewwel nett lilu lil Tonio tal-li jaċċetta li jidħol għal dan il-pis. Tonio saċċetta li jkun ta' servizz għal pajjiżna, però f'dil kariga għolja li hija importanti ħafna. Nirringrazzja l-familja tiegħu illi naturalment daħlet ukoll għal dan il-perjodu ta' żmien ta' sagrifiċċju, però anke lil tant nies li ħadmu, Simon Busuttilu, David Casa bħala membri parlamentari li jiena naf kemm ħadmu sal-bieraħ bil-lejl biex iġibu dan ir-riżultat li huwa riżultat li ġi kontra diffikultajiet kbar li l-Grupp Soċjalista l-bieraħ bil-lejl b'sorpriża kbira iddeċida li uffiċjalment jieħu pożizzjoni kontra n-nomina ta' Tonio mhux biss ġiet bħala sorpriża imma anke rid ngħid kienet xokk għal kulħadd. Sa frattant is-sewwa dejjem jirbaħ u d-darba għandna riżultat li juri li s-sewwa jirbaħ ukoll. Eleb din l-isfida Tonio Borg ukoll u 386 vot favuri, ġifieri vot qawwi. Vot qawwi, vot kategoriku, vot illi jirrappreżenta wkoll il-valuri Ewropej. Għalhekk dejjem ngħid aħna għandna nkunu ottimisti, pożittivi. Għal darb'oħra rebħet is-sens komun, rebaħ dak li hu ġust. Naturalment aħna rridu jkollna rispett lejn xulxin lejn l-opinjoni ta' kulħadd. L-Ewropa tirrappreżenta valuri ta' diversità, ta' rispett lejn dik id-diversità fejn nistgħu ma naqblux però nirrispettaw li ma naqblux. U naħseb li r-riżultat almenu ikkonsolida dan il-prinċipju, dan il-valur Ewropew fej min ipprova joħnoq lil ħaddieħor li jirrappreżenta setta valuri li huma l-valuri Maltin ma rnexxilux. U Tonio bil-performance tiegħu żamm sod irrappreżenta dawk l-opinjonijiet li jidrinna li huma jirrappreżentaw il-valuri tagħna lkoll, però sa frattant kien kategoriku wkoll li sa jaqdi d-doveri tiegħu bħala kummissarju doveri li huma importanti għal kulħadd. Ma xek kellek xi kuntat f'daw il-ftit minuti ma' Tonio Borg. Iva għadni kemm ċempiltu l-ewwel ħaġa li għamilt ma li rajt ir-riżultat li kien nerġa' nirrepeti ir-riżultat daqshekk kategoriku u ċar. ċempilt lilu, fraħtlu lilu l-Adel, l-mara tiegħu, l-familja kollha tiegħu. Kien euforiku Tonio naturalment, għaliex il-moment kien ukoll emozjonanti għalih. Naħseb il-pajjiż kollu kien qed isegwi. Umbat immedjatament wara ċempilt il-Simon u l-David, l-tnej li huma ringrazzjajthom għax naf kemm ħadmu f'dan ġranet li għaddew. Umbat dew diħli l-messaġġi anki għandi minn għand diversi nies li ħadu pjaċir li għal pajjiżna, għaltina hemm id-dinjità ta' pajjiżna fin-nofs, għal pajjiżna reġa' darb'oħra mexa tajjeb. Issa minn hawn il-qudiem jiena dejjem ngħid isma' dak kapitlu ieħor magħluq, ejja nħarsu l-qudiem, issa nkomplu naħdmu għal-ġid ta' pajjiżna, għal-ġid tal-poplu tagħna għax wara kollox dal-pass ittieħed għal-ġid tagħna lkoll. U nemmen li bil-kontribut tiegħu hekk se jiġri. Grazzi ħafna Prim Ministru, ringrazzjak tal-li kont magħna. Riżultat li kien bil-bosta aħjar mill-li stennejna. Ir-raġuni kienet li għamilna ħidma intensiva u personali kemm jien u kemm David Casa, speċjalment wara li l-bieraħ filgħaxija ħarġet l-aħbar li l-Grupp Soċjalista iddeċida li jivvota kontra Tonio Borg. F'dak il-mument aħna ddeċidejna illi nużaw 8 snin u nofs esperjenza illi għandna fuq bażi personali. Nikkuntattjaw lin-nies u ngħidulhom instafni personali ivvota lil Tonio għaliex jixraqlu u ma jixraqlux dan il-preġudizzju illi hawn kontrih. U naħseb illi fl-aħħar mill-aħħar is-sens komun
rebaħ fuq l-intolleranza, rebaħ fuq il-preġudizzju. Simon, Charles Kamenzuli, ir-reazzjoni ta' xi wħud mis-soċjalisti wara l-elezzjoni kif kienet kelkom kuntat kemm inti u kemm David ma' xi wħud minnhom, ġifieri their counter reaction x'kienet wara r-riżultat? Iva kollha ġew jifirħulna, wara. ħalli kieku sirna kummissarji aħna. Però irrid ngħid illi m'hemm l-ebda dubju illi l-Europarlamentari Laburisti Maltin kienu favur u għamlu l-istetaw biex jikkonvinċu lil sħabhom. Hija sfortuna illi ma rnexxilhomx jikkonvinċuhom, imma minkejja dan il-kuntatti personali wasluna biex aħna xorta nelbu il-preġudizzju illi seta' kien hemm. Għaldaqstant ir-reazzjoni tagħhom issa kienet waħda ta' kongratulazzjoni, kuntenti u bixxiera għaliex wara kollox illum rebħet l-Ewropa li aħna nemmnu fiha, jiġifieri l-Ewropa li hija mibnija fuq l-għaqda fid-diversità. Kenna mill-biraħlaw jien Simon nbidlu l-istrateġija tagħna u nużaw gruppi politiċi oħra użajna dak tal-Partit Konservattiv Ingliż kif ukoll gruppi oħor li jismu EFD biex nassiguraw in-numri ta' deputati ħalli allura jkollna maġġoranza. Xorta kien hemm ftit mill-grupp tal-Liberali u ftit mill-grupp tal-Partit Soċjalista li votaw favorina, però dintefa' pressjoni qawwija fuqna matul dawn is-sigħat li għaddew biex nintaqgħu kemm jista' jkun b'mod individwali ma' deputati li ġejjin minn dawn il-gruppi li llum b'mod unanimu votaw favorina, ġifieri qed ngħid tal-grupp tal-Partit tagħna, l-Partit Popolari Ewropew, il-grupp tal-Konservattivi Ingliżi li b'mod unanimu assiguraw il-balk tal-vot, il-maġġoranza illi llum kellna bżonn. U allura llum ninsab kontent kemm jiena u l-kollega tiegħi Simon illi x-xogħol li nista' dejjem bih dawn l-aħħar tliet ġimgħat issarraf bi frott llum għandna il-Kummissarju Malti li ħa postu mal-kummissarji l-oħra biex jitmexxew minn President Barroso għal-ġid tal-futur tal-ċittadini Ewropej. David, ma nafx hekk iddux jagħmlu lek xi mistoqsijiet, għandna lil Martes u lil Dr. Karm Mr. Bonici. Kellhom it-tnejn li huma isellem il-Karm u lil Martes bit-tiegħi. Ninsabu kuntenti bħali naħseb. Isma, Dave, kif kienet l-impressjoni li ħadd tal-Grupp Soċjalista dal-għodu, ġifieri kien hemm xi gruppi ta' xi pajjiżi partikolari mill-Grupp Soċjalista li votaw għal Tonio jew kienu individwali mxerdin? Le, biex ngħidlek il-verità l-bira jiena ħdimt mat-Taljani f'dan il-Partit Soċjalista, ġifieri rajt illi l-inqas l-Italja tkun qiegħda fuq is-sajt tagħna. Kien hemm ukoll informat delegazzjoni tal-Tedeschi li kienu fuq in-naħa tagħna. Però il-balk tal-vot illum ma ġewx min-naħa tas-Soċjalisti, imma ġew min-naħa tal-Partit Popolari Ewropew li kien unanimu fid-deċiżjoni tiegħu, kif ukoll il-grupp tal-Konservattivi Ingliżi illi wkoll kienu unanimi f'dan il-vot illi kellna llum. Issa nista' ngħidlek Kommissarju elettu x'hekk. Jonqos issa konferma mill-Kunsill, però naturalment iktar vot importanti kien dak tal-Parlament Ewropew li nista' ngħid li kien ta' sodisfazzjon kbira li għax meta dak se jivota kontra, jivota kontra u maġġoranza assoluta ta' mill-vot naħseb li hija xi ħaġa importanti dovuta wkoll għall-ħidma ta' 6 membri parlamentari Ewropej li semmihom bisimhom ġifieri Louis Grech, Jonathan Montalto, Joseph Kuxkir, il-professur Ibroċikluna, kif ukoll min-naħa tal-Partit Nazzjonalista lil Simon Busuttil u David Casa, kif ukoll il-fatt li n-nomina tiegħek kienet issapportjata sostenuta minn żewġ partiti politiċi, ġifieri mill-Prim Ministru u kif ukoll mill-Kap tal-Oppożizzjoni. Sabien għenu ħafna sabiex ġibna dan ir-riżultat illi jiena wkoll ma stennejtux għax meta tibda tisma' x'inhuma l-pożizzjonijiet uffiċjali ta' fejn tajt mela għaw id-diffikultà. Però l-verità kienet li naħseb il-hearing sewa biex meta ġie għal-vot sigrit kulħadd ivvota skont il-kuxjenza tiegħu. Naħseb li tkun inġustizzja li kieku pajjiżna wkoll jiġi trattat b'mod differenti fejn pajjiżna għaliex kien hemm ċertu akkużi mhux kontra tiegħi kontra l-pajjiż li ma kinux veri u li kemm il-membri soċjalisti kif ukoll il-membri tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew iġġilduhom dawn l-idejat ħażiena u naħseb dan huwa riżultat. Tonio Borg waqt li kien qiegħed jagħmel il-hearing ħafna ġurnali u ħafna persuni qalu li konvinċa
bil-bosta. Taħseb li allura il-mod ta' kif ġie espress il-vot wera verament li inti kellek il-ħiliet adegwati biex tkopri din il-kariga? Spera, jena naħseb illi hearing għamil differenza, il-fat li kien vot sigrit, naħseb wassal biex dawk il-persuni li forsi il-partit tagħhom għallhom ivvotaw le, minħabba l-hearing ivvotaw iva u għax kien vot sigrit. Il-maġġoranza ta' mija naħseb hija maġġoranza tajba ħafna meta tqis li kien hemm dawk ix-xnijat kollha qabel, però issa jiena se naħdem ma' kulħadd. Se naħdem il-Parlament Ewropew kollu, inklużi dawk li votaw kontra u votaw bis-saħħa kontra tiegħi, għaliex għall-aħħar kummissarju jkun f'konflitt mal-Parlament Ewropew. Issa dal-kapitlu nagħlaq, tampa meta xi ħadd jitlef jew jerba' tajt issa nimxi l-qudiem bħala elezzjoni ġenerali, tajt issa għaddiet issa nimxi l-qudiem. Hekk ukoll f'dal-każ jiena issa nagħmel. Il-Partit Popolari Ewropew diġà ħareġ stqarrija l-ewwel kummenti tiegħu apparti li awguralek ovvjament bħala kummissarju elett qal ukoll li din kienet rebħa fuq ir-raġuni kontra l-intolleranza u l-inkonsistenza. Jiena npoġġiha mod ieħor. Ħafna nies ta' kull lewn politiku qalu illi mor tajb, mhux se niġġudika nnifsi, hekk mur tajb fl-eżami m'għandekx teħel xejn. Iwaħluk jista' mhux teħel. Però jien nixtieq nirringrazzja għaliex kelli sapport morali ħaġa mill-familja tiegħi, imma minn mijiet ta' Maltin ta' kull opinjoni politika, uħud nafhom, uħud ma nafhomx, illi qalu isma' tkun inġustizzja li kieku ma japprovawx. U allura rrid nirringrazzja kemm lil dawk nazzjonalisti, laboristi u anke ta' partiti oħrajn illi xtaquli l-ġid f'din il-materja. Se nirrappreżenta mhux il-pajjiż, għax kif taf intu kummissarju ma jippreżentax il-pajjiż, huwa kummissarju Ewropej, però jkun ġej mill-pajjiż minn Malta. U nittama nkun nista' nagħmel taġid issa f'kontinent mhux biss f'pajjiż imma f'kontinent ta' 500 miljun ruħ. L-ewwel ħaġa li ħadkun qed tagħmel il-direttiva tat-tabak illi jiena fl-ewwel ġurnata tax-xogħol tiegħi se nibata dak li jgħidulu s-servizz ta' konsultazzjoni bejn il-kummissarji differenti biex f'Jannar ikollna id-direttiva adottata ma tibda l-mixja tagħha biex tgħaddi fil-Parlament u fil-Kunsill tal-Ministri. Dik kienet wieda li għamiltha verbalment, għamiltha bil-miktub biex neġa' nagħmel. Nawguralek għall-ħidma tiegħek.